Ġi żvelant il-logo uffiċjali tal-logħob tal-pajjiż iż-żgħar tal-Ewropa, il-logo li se jintuża fil-logħob li se jiġi ospitat f'pajjiżna fi żmien sena ġi ddisinjat minn The Concept Stadium wara li n-numru ta' studenti ta' bejn l-10 u 18-il sena preżentaw l-idea tagħhom f'kompetizzjoni f'Diċembru li għadda. Il-logo mażul juri ċriki olimpiċi mal-baħar il-ħut u s-simbolu tal-għajn sinonimu mal-kultura Maltija li nsibuha fuq il-Gardjola tal-Isla u saħansitra fuq il-Luzzijiet fl-Ibħra Maltin. Il-kuluri mażula jirrappreżentaw il-valuri ta' Malta fosthom id-diversità u l-inklużjoni, bil-kuluri mħaltin flimkien joħolqu il-win ġodda. Meta ġie varat il-logo uffiċjali, il-President tal-Kumitat Olimpiku Malti, Julien Paċ Bonello, stqalli dan huwa pass ewlieni ieħor fil-ħidma li qed iwettaq il-Kumitat imexxi minnu sabiex pajjiżna jospita dan il-logħob is-sena d-dieħla. Huwa ħabbar ukoll kif t-tallim ilu f'pajjiżna ġew delegazzjonijiet minn pajjiżi parteċipanti li raw il-faċilitajiet sportivi kollha li se jkunu qed jikkompetu fihom. Il-ġimgħa l-oħra ġew il-pajjiżi kollha l-oħra fejn aħna mospitajna il-General Assembly tal-logħob tal-pajjiż żgħar u rejnihom il-faċilitajiet kollha u daw ħadu gost ħafna bil-kondizzjoni u bl-affarijiet li qed noffruhom is-sena d-dieħla. Il-coacher person tal-Kumitat Organizzattiv Lokali tal-Lob u l-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar għal Sport Malta hija impenjata li tkompli bil-ħidma tagħha flimkien mal-Kumitat Olimpiku Malti sabiex isir dan il-Lob. Fl-istess ħin Sport Malta ħad kompli bix-xogħol tagħha flimkien mal-Kumitat Olimpiku Malti u flimkien mal-Ministeru biex dan il-Lob ikun suċċess. Prezenti kien hemm ukoll il-Ministru responsabbli mill-Sport Clifton Grima li osserva li dan il-logo se jkun qed jirrappreżenta l-logħob importanti li se jara s-sem ta' bosta Maltin. Ħabbarna l-logo u l-logo li ħajkun sinonimu ma' dawn l-avvenimenti sportivi madwar Malta u anke għawdex logo li ħajkun qiegħed propju jfakkarna fl-importanza ta' dawn il-logħob, logħob illi fihom ħajkun l-ambaxxaturi tagħna li huma l-isportivi tagħna li ħajkunu qed jirrappreżentaw lil Maltin kollha kemm aħna.